Ir-riga tal-etika fil-Partit Laburista inbidlet u llum ħadd ma jinżamm responsabilità emilu bl-istandards politiċi fil-Labor taħt tabela ħadu daqqa kbira l-isfel. Dan intqal fl-analiżi tal-editur tal-Gazzetta Malta Today, Kert Sansone, fejn saħaq il-riga morali u etika tal-Labor mis-snin ta' Alfred Sant tal-lum taħt it-tmexxija ta' Abela inbidlet bi kbir u llum il-kontabilità fih dan il-Labor hija inesistenti. Il-Malta Today turi kif wara l-iskandli u l-kriżijiet kbar fih dan il-Ministeru tal-Intern l-iskandlu tal-ID cards folots sas-serqa tal-fuq minn 200 kg droga mill-barracks tal-AFM, il-Ministru Byron Camilleri xorta waħda għadu untouchable dan apparti numru ta' każijiet ta' skandli passati oħra b'Robert Abela jażel li jiddefendi lil sħabu. Kert Sansone fakkar kif meta Alfred Sant kien Prim Ministru lura fl-1998 u kien aċċetta r-reżenja tal-Ministru tal-Ġustizzja ta' dak iż-żmien Charles Manjon fuq każ ta' maħfra presidenzjali lil persuna li kien qed iservi fuq possess ta' 30 gramma kokaina. Paragunat ma' dak li qed jiġri issa, Kert Sansone ħareġ biċ-ċar kif il-kontabilità fih dan il-Labor spiċċat bil-Prim Ministru Robert Abela mhux talli ma ċċettax ir-reżenja ta' Camilleri wara s-serqa ta' 226 kg droga minn wieħed mill-aktar postijiet suppost siguri f'Malta, iżda talli għadu jisħaq li Byron Camilleri għandu ħafna aktar xufri. L-editur fakkar ukoll kif l-eks mexxej Laburista Alfred Sant tkellem b'mod apert fuq din il-kwistjoni, tant li saħaq li hu kien jaċċetta r-reżenja u saħansitra anke kien ikeċċi lill-Ministru tal-Intern. Sansone għalaq billi sostna li l-istandard politiku fih dan il-Labor bit-tmexxija preżenti ta' Robert Abela ħadaqqa kbira l-isfel.